Għattilkom let's go for it, il-lejla qed nirrispondu. We are going for it. Aħna determinati. Kim b'dan il-mod li l-kap nazzjonalista Lorenz Gonzi beda u spiċċa d-diskors tiegħu fil-mass meeting tal-Partit Nazzjonalista fil-Mosta. Diskors li mal-ħin eskala l-wieħed isteriku b'appell kontinwu biex il-Maltin u l-Awċin ma jafdawx lill-Partit Laburista. Għadu mhux tard, attenti għandna ċans għad-9 ta' Marzu, tħallux li jiġrinna l-istess. Għalina għadu mhux tard, we are still in time, għadna fit-żmien li ma nħallux li jsirek u jsirek mal-poplu tagħna. Lorenz Gonzi saħansitra qal li l-Partit Laburista huwa żbaljat fuq kollox. Kien żbaljat fuq kollox. Tafdawx lil dak li kien żbaljat. Tafdawx u tissugrawx. Gonzi iddeskriva lil Partit Nazzjonalista bħala il-partit li dejjem jiġġieled il-korruzzjoni u ftaħar li miegħu fuq il-korruzzjoni m'hemmx kantunieri. Niftehmu uħu kan kunċar. Miegħi tilabx man-nar għaliex jekk tilab man-nar miegħi tinħaraq sew fuq il-korruzzjoni. Miegħi m'hemmx linji, m'hemmx kantunieri. Bħal mamel f'kampanji elettorali oħra, fil-Mosta Lorenz Gonzi reġawiet li mill-Gvern wara l-elezzjoni ġenerali ta' 9 ta' Marzu iddaħħal numru ta' miżuri biex tkun miġġielda l-korruzzjoni. Madankollu, il-lista li ta' Lorenz Gonzi ma tinkludix it-tneħħija tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi. Aktar kmien indirizza lil partitarji nazzjonalisti l-Viċi Kap Simon Busuttil li appella lil poplu Malti u Awċi biex fid-9 ta' Marzu jerfa' r-responsabilità u jivvota lil Partit Nazzjonalista. Dan għaliex skontu l-poplu bħalissa qed jgħix f'pajjiż normali, imma jekk jitla l-Partit Laburista dan ma jibqax. Tagħti iċ-ċavetta tiegħek lill-Partit Laburista toħodix bi kbira jekk isakrek barra. Toħodix bi kbira jekk il-Partit Laburista isabbatlek il-bib f'wiċċek. Simon Busuttil tkellem dwar il-wedi li qed isiru mill-Partit Nazzjonalista f'din l-elezzjoni ġenerali. B'Lorenz Gonzi jappella lil pubbliku biex jaqra l-programm elettorali nazzjonalista għaliex fi kliemu żgur isibu xi ħaġa tot tal-jom.